Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta nkixfet bomba tat-tieni gwerra dinjija minn ħaddiema li kienu għaddejjin b'xogħol ta' tħaffir brabta mal-bini ta' kampu ġdid fl-Emkast. Il-bomba li kienet ilha mirduma l-aħħar 70 sena instabet f'inqas minn 4 piedi font u ftit metri l-bogħod mill-blokk ta' bini li kien jifforma parti mill-eks skola sekondarja ta' San Giuseppe u lillum qed jintuża mill-Emkast. Tiżemm madwar 500 kilo bikxuna ta' madwar 1.4 pulzieri. Ftit minuti wara din is-sejba mhux tas-soltu fuq il-post waslu soldati mill-Bomb Disposal Unit tal-Forzi Armati ta' Malta taħt it-tmexxija tal-logotinent Andrew Sant. Wara ħidma ta' 3 sigħat ġie stabilit li l-bomba kellha fiha 250 kilo splussiv. Minħabba l-kobor tagħha din il-bomba ma setax tiġi deattivata fuq il-post u kellha tiġi trasportata lejn Manuel Island. Bħalissa s-sija ta' Warlof Sinaru għada kemm bdiet eżattament l-operazzjoni mis-sezzjoni tal-Forzi Armati tal-Bomb Disposal Unit sabiex bomba ta' 500 kilo bomba Ġermaniża li ntużat fit-tieni gwerra dinjija titmexxa minn hawnhekk minn ġewwa l-kampus tal-Emkast ta' Khordin għal Manuel Island sabiex hemmhekk tkun f'post sigur sakemm imbagħad titwaddab tintrema il-baħar. Il-bomba tpoġġiet fuq trakk u nksiet minn ammont kbir ta' terrapien biex matul il-vjaġġ ma tagħmel l-ebda moviment. Iż-żona ta' Khordin kienet waħda mill-aktar inħawi f'Malta li soffriet minn bombardamenti matul it-tieni gwerra dinjija. Tkellimna ma' Lorenz Mizzi, storiku mir-Raħal Ġdid li kiteb numru ta' kotba fuq dan il-perjodu diffiċli li kien affaċċja pajjiżna. Minħabba li kienet daqshekk qrib tat-tarsna, sewwa u allura pereżempju l-bomba li sabu llum kienet ħdej Khordin. Khordin kemm kien il-bogħod mit-tarsna hemmhekk ħdej l-iskola sewwa. Raħal Ġdid ukoll laqqat ftit ma mhux li tgħid ħafna, apparagun ta' Bormla l-Isla u l-Birgu ma laqqatx ħafna sewwa. Brabta mas-sejba tal-bomba tal-gwerra fl-Emkast, One News u One Format li qabel bdew ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni fuq dan is-sit kienu saru numru ta' tfittxijiet mill-Bomb Disposal Unit. Dakinhar iżda kollox jirriżulta fin-negattiv u fuq il-post ma kien instab l-ebda forma ta' splussiv. Josette Bickel qed tiġi akkużata li traffikat id-droga eroina waqt li kienet priġuniera fiċ-ċella Ward A fil-ħabs ta' Khordin. Bejn 2006 u l-2008 hija allegatament kienet tissupplixxi droga li tkun daħlet minn barra u fil-qorti ħareġ li kienet bieħa lil millanqas 4 persuni fl-istess ward il-kol nisa. F'dan il-ġuri Josette Bickel qed tiffaċċja żewġ kapi ta' akkużi. L-ewwel li kienet tieħu l-flus li jaqilgħu il-priġunieri u taddilhom id-droga fi żmien li l-akkużata kienet responsabbli li tagħti x-xogħol tal-kumpanija Playmobil lill-priġunieri. L-akkuża tgħid li f'każi minnhom kienet saħansitra tabbuża istess mid-droga fiċ-ċella tagħha. Apparti bil-flus, Josette Bickel kienet titħallas boġġetti u ħwejjeġ u ġieli anki talbet pjaċiri fosthom li jippreparaw l-ikel. Mill-qorti ħareġ li fiċ-ċella kellha 4 televisions, mobiles u kont bankarju bil-flus dejjem jiżdiedu. It-tieni kap ta' akkuża jgħid li kienet qed tiddaħħal l-eroina f'post fejn mhux permess u li saret reċidiva. L-akkużata f'Ġunju tal-2004 kienet instabet ħatja ta' delitt u għalih weħlet 16-il xahar ħabs. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Jason Grima u Maurizio Cordina u l-akkużata jiġu l-avukati Marion Camilleri u Roberto Montalto. B'kollox kien hemm 4 konsorzja. 3 minnhom kellhom involviment barrani ta' kumpaniji ġganti fil-kamp mediku bħal Hospital Building and Technology Skar u l-Gammo. Il-konsorzju ieħor li rebaħ il-kuntratt huwa ffurmat minn kumpaniji Maltin u mmexxi mill-kuntrattur Zaren Vassallo li fl-aħħar xhur ingħata wkoll il-kuntratt ta' miljuni kbar ta' euro biex jibni l-power station tal-BWSC. Il-kuntratt ingħata l-34 ta' Novembru u ħadd mill-offerenti l-oħra ma ġie infurmat bid-deċiżjoni tant l One News huwa infurmat illi dawn kellhom isiru jafu minn fuq l-internet. Kuntratt li l-mod ta' kif ingħata jista' jmur kontra d-direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar ir-rimedji li titlob għal rimedju veloċi u effettiv lil min iħossu li ġie żvantaġġjat. Xi ħaġa li dwarha l-Kummissjoni Ewropea qed thedded li tieħu azzjoni kontra l-Gvern Malti fil-Qorti Ewropea. Sa dan it-tant kuntratturi li tkellmu mal-ġurnal Malta Today qalu li dawn l-aħħar avvenimenti huma turija ta' kemm huwa ħela ta' ħin u ħela ta' flus li toqgħod tapplika l-kuntratti tal-gvern. Dawn qalu li l-mod ta' kif rebaħ il-kuntratt Zaren Vassallo huwa sospettuż u diffiċli ħafna biex tifhmu. Huwa stmat li kull kumpanija li tixħed offerta ta' dan it-tip tonfoq mal-100,000 euro fis-spejjeż u ħin, apparti 60,000 euro oħra jekk tkun trid tappella mid-deċiżjoni.
L-ewwel aħbar minn fuq il-mobile personali tiegħek. One News, kollaborazzjoni ma' Red Touch Phone, nieda servizz ta' News SMS Alert. Din l-inizjattiva tidħol fis-seħħ wara l-kumpanija Red Touch daħlet għal proġett li jkompli jsaħħaħ il-servizz offrut il-klijenti tagħha. Is-servizz li huwa b'xejn jinkludi SMS 24 siegħa kuljum mit-2 sal-ħadd. B'aħbarijiet li jkunu għadhom kif ġraw u li mbagħad jixxandru fil-bulettini ewlieni ta' One News fis-7:30 u anke bulettini u aġġornamenti tar-radju. Is-servizz ta' News SMS Alert ser ikun qed joffri l-aħbarijiet lill-klijenti ta' Red Touch Phone fuq il-mobile qabel ma jinstemaw jew nkella jidhru fuq One News. Din hija inizjattiva li Red Touch Phone ser ikun qed toffri l-klijenti tagħha b'xejn, ovvjament bl-għajnuna u bil-ħidma tal-ġurnalisti ta' One News illi ser ikun qed jinformaw lil dawk kollha li ser jabbonaw għal dan is-servizz mit-2 sal-ħadd 24 siegħa kuljum. L-SMS number li fuq jistgħu japplikaw il-klijenti tar Red Touch huwa 5098 5001.